12 ta' April jiftaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. Fl-ewwel jum ta' kaċċa mijiet ta' kaċċaturi baqgħu ma rċevewx il-liċenzja speċjali biex joħorġu għal kaċċa tal-gammiem u s-summin. Mhux il-kaċċaturi kollha setgħu joħorġu għal kaċċa dan minkelli ħallsu 50 euro għal din il-liċenzja. 18 il-ġurnata ta' kaċċa li matulhom il-kaċċaturi jistgħu jaqbdu massimu ta' 11,000 gamiema u 5,000 summina. Il-Miżib waħda mid-żoni ta' kaċċa f'pajjiżna. Il-ħin huwa l-5:30 ta' filgħodu ninsabu hawnhekk ġewwa il-Miżib wieħed mill-postijiet f'Malta assoċjati mal-kaċċaturi. Ġejna hawnhekk filgħodu kmieni mal-kaċċaturi sabiex ngħixu l-għodwa tagħhom tipika dik li jqumu kmieni filgħodu u joħorġu biex jikkaċċjaw. Jispjegalna x'jiġri David Briffa, kaċċatur u membru fil-Kunsill tal-Federazzjoni tal-Kaċċaturi. Mela għadna naslu l-Miżib, l-ewwel ma rridu nagħmlu nnisbsu l-band li hija l-liċenzja speċjali, dak in-numru jikkorrespondi mal-liċenzja tiegħi, raw il-liċenzji tal-Pulizija, imħallsin, ID card u l-pass tal-Miżib. Sewwa? X'jiġri x'għattu kollu ħaġa nieqsa. Jittieħedlu l-liċenzja mill-Pulizija. Dak il-ħin fuq il-post jiġifieri. Fuq il-post, iva, biċċa kbira jintilef l-istaġun. Nidħlu aktar il-ġewwa tal-Miżib fejn din id-darba hemm nestilqana kaċċatur ieħor. Dan huwa Kenneth Xiberras, ilu 14-il sena jikkaċċja. Tlaqna miegħu għall-kaċċa. Wasalna ġoddura tiegħu u jibda mal-ewwel bil-proċess li jarma. Jibda bid-decoys, gamim tal-plastik biex jattira dak ta' veru. Minn hawn il-qudiem nistennew biex forsi tgħaddi xi gamiema. Aħna kemm jgħidu immorru hemm nisparaw bladdoċ kif qed taraw aħna li farmar. Nibdew minn filgħodu bit-termos, ġifieri skrata, il-klib, il-gamiem. Ġifieri dik hija l-kaċċa. Nintaqgħu man-nies u dal-affarijiet. Issa kaċċa per se nittamaw illi jgħaddi xi ħaġa. Ikompli jisbaħ u fil-waqt li jiżdied id-dawl nibdew nisimgħu l-ewwel tiri tal-kaċċaturi. Sinjal ta' gamiem fiż-żona. Fis-siġar u t-tajb. Il-kaċċaturi jistgħu jibdew jikkaċċjaw satejn qabel tluħ ix-xemx. Kaċċaturi li jkunu fl-istess żona jikkomunikaw bejniethom dwar movimenti ta' kaċċa fl-ajru u innotajna li ħafna drabi jagħmlu xogħol fi grupp fejn jindikaw lil xulxin fejn tista' tkun qed tistaħba gamiema jew summina. Waqt li kienet qed ikompli jispjegalna jgħaddu aktar gamiem minn fuqna. Jgħaddu ftit tal-minuti oħra u jinstemaw aktar tiri. Kaċċatur li hemm fiż-żona jirnexxielu iwaqqa gamiema. Ftit tal-ħin wara il-kaċċatur jiġi ħdejna bil-qabda tiegħu. Mela ġifieri inti għadha kif qabbad gamiema u x'hekk. Issa x'qed tagħmel? Issa nibgħu nsib il-ħdaħ nibgħat il-messaġġ lill-mejba. Dan il-kaċċatur ilu 40 sena jikkaċċja. Tkellimna miegħu fuq is-sitwazzjoni tal-kaċċa f'pajjiżna. Li ma noħorġux, kemm suppost konna noħorġu 60 ġurnata, issa qed noħorġu kemm 14 il-ġurnata, għall-ofsinarijiet mhux jien, imma min jaħdem ma jistax joħroġ, ħdud jekk noħorġu sal-10 nkunu tajjeb mhux xejn, għax forsi min jaħdem ikollu forsi ġurnata li issib għall-ofsinar u l-ħadd tgħid forsi ħareġ naqraw. Fejn insabu il-Miżib hija żona amministrata mill-Federazzjoni tal-Kaċċaturi u n-Nassaba. Dan ifisser li l-kaċċaturi fil-waqt li jagħmlu manutenzjoni taż-żona jaraw li l-kaċċaturi li għandhom il-pass biex jikkaċċjaw fil-Miżib jagħmlu l-affarijiet skont il-liġi. 99% tal-kaċċaturi, speċjalment ngħidu hekk il-kaċċaturi li jikkaċċjaw ġew jimxu by the book bil-fors. Għax aħna nissospenduhom.
Tifhem ġifieri jekk jinqala xi ħaġa jew anke huma jkollhom xi ħaġa mal-pulizija, jinna fin qabdu xi ħaġa ħażina. Aħna apparti li l-liġi tagħmel il-proċess tagħha, aħna bħala kumitat tal-miżieb nissospenduhom minn hawn ġew. Well, it was all that I could do to keep from crying. L-istess bħal kaċċatur ta' qablu, dan il-kaċċatur jgħidilna li hemm ħafna issikkar fuq il-kaċċaturi. Il-kaċċa bħala kaċċa per se dejjem tonqos. Ovvjament l-istaġuni kif huma dejjem qegħdin jissikkaw fuqna. Ġifieri ma nistax ngħid li morna l-aħjar, dejjem morna l-ar. Nistaqsuh ta' min jaħseb li huwa t-tort li ġara hekk. Nista' ngħid il-kaċċatur llum qed jirrassenja ruħu u qed jitgħallem, tifhem ikun iktar responsabbli għal emilu. U taħseb li ġara u għat-tortakom? Le, mhux torta, għana fimni. Esaġerazzjonijiet fil-passat saru li huma ħażin u aħna nikkundannawhom ġifieri. F'żewġ ittri li ntbagħtu lill-kaċċaturi wkoll in-nassaba kollha Maltin u Għawċin qabel ir-referendum u l-elezzjoni ġenerali tal-2003, dawn ġew imwiegħda li kienu se jibqgħu jitħallew jipprattikaw id-delizzju tagħhom b'mod normali. Immorru aktar lura minn hekk, il-wediet lill kaċċaturi u anke lin-nassaba min-naħa ta' Lawrence Gonzi ilhom isiru sa aktar minn 10 snin ilu. Dan meta fil-kampanja elettorali tal-elezzjoni ġenerali tal-1998 Lawrence Gonzi personalment dak iż-żmien bħala segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien saħansitra iffirma dikjerazzjoni konġunta mal-Federazzjoni tal-Kaċċaturi. F'din id-dikjerazzjoni Lawrence Gonzi fisem il-Partit Nazzjonalista kien wieħed li ma kien ser isir ebda tibdil fir-regolamenti tal-kaċċa u l-insib li b'xi mod kien se jpoġġi lill-kaċċaturi u lin-nassaba f'qagħda qar milli kienu. Weda illi l-affarijiet jekk se jitranġaw għall-aħjar. Mentri l-affarijiet sejnin għall-ar ġifieri. Il-kaċċaturi ma jaqblux mal-mod kif ġie mfassal l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. Staġun farsa, staġun farsa. Aħna għandna ngħidu l-awtorità biex billi tagħti staġun tagħti adekwat. Il-kwota tal-kaċċa individwali hija massimu ta' 2 safar f'ġurnata waħda u massimu ta' 4 safar għal kull liċenzja li tinħareġ. Il-kaċċaturi jistgħu jikkaċċaw bit-2 sal-ġimgħa sa 3 ta' wara nofsinhar u s-sibt sa nofsinhar. Fil-ħdud mhux permess kaċċa. Jekk ma jtinix lif li mallem tiegħi, qed nistenna s-sibt u l-ħadd biex nagħmel in-namur tiegħi kif jagħmel f'kull bniedem li għandu hobby. Futbol u x'inhu, tistenna l-ħadd u l-weekend biex tagħmel l-isport tiegħek. Aħna s-sibt fl-offsinar irid nitlaq il-barra, irid imur lejn id-dar u l-ħadd ma nistax niġi nagħmel l-iżvok tiegħi hawnhekk. Il-biża' tal-kaċċaturi tibqa' waħda, dik li ma jitħallewx aktar jibqgħu jipprattikaw id-delizzju tagħhom. Ġifieri għaddejna minn żmien u diġà minna 3 snin ma stajna noħorġu xejn. Ġifieri totally band, ġifieri ma stajniex noħorġu. Dispeċina, ġifieri magħna jibgħatu tal-familja, jibgħatu kulħadd huwa x'aħna kif konna ngħidu ngħixu għall-kaċċa u ma nistgħux noqogħdu ġifieri sfortunatament nafu bistejjer anke nies membri tagħna ġew illi llum m'għadhomx magħna minħabba hekk.